Ħasim Muniz ta' 22 sena mis-Sudan tkeċċa mill-awla tal-qorti għaliex kien qed jgħajjed mal-interpretu tiegħu. Huwa kien qiegħed jiġi akkużat li ħepp u attakka diversi persuni u anke għeddet li xi persuni li kienu qed jaqdu dmirijietom. Fil-qorti deru kolli neħħi l-maskra, iżda baqa' jiġi ordnat jilbisha skont il-liġi. Huwa ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih minkejja li d-difiża qalet li kien se jwieġeb ħati. Kien hawn li l-akkużat daħal f'argument mal-interpretu tiegħu, tant li l-maġistrat ordnat lill-pulizija sabiex ipoġġuh bil-qiegħda biex jikkalma. Il-maġistrat ordnat li dan jittieħed barra u l-każ ikompli jinstima f'ġurnata oħra, huwa kompla jgħajjat u kellu jinżamm il-pulizija. Redeemer Camilleri ta' 26 sena mill-Malta ngħata l-ħelsien mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati li weġġa' gravi lil raġel ieħor. Fil-qorti instema kif l-argument kien marbut mal-ex tfajla tal-imputat li kienet qiegħda mar-raġel ieħor. Jidher li l-imputat għandu kondotta nadifa kif ukoll xogħol u indirizz fiss. Għalhekk id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest li ma talba ma sabet ebda oġġezzjoni mill-prosekuzzjoni. Camilleri ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, depożitu ta' 1500 euro u garanzija personali ta' 5000 euro. Il-qorti ordnat ukoll li tinħareġ ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegat vittma. Estrein Moreno Ines ta' 28 sena minn Spanja ngħatat multa ta' 600 euro wara li ammettiet li pruvat titlaq minn Malta b'ċertifikat tal-vaċċin ta' persuna oħra. Fil-qorti intqal kif l-imputata kollaborat mal-awtoritajiet u ammettiet tal-akkużi tagħha minnu fih.